Vince Muscat, Alfred De Giorgio u George De Giorgio tresqu l-qorti għall-ewwel darba fil-5 ta' Diċembru. Hemmhekk huma wieġbu mhux ħatja tal-akkużi mresqa fil-konfront tagħhom. Hawnhekk tajjeb li wieħed jinnota li f'dan l-istadju it-tliet persuni għadhom biss imputati. Għalkemm il-prosekuzzjoni qed takkużhom bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, it-tliet persuni għadhom mhumiex formalment taħt qatt ta' akkuża. Meta se jitpoġġew taħt qatt ta' akkuża? Il-liġi tgħid li l-kompilazzjoni tal-evidenza trid tingħalaq fi żmien xahar minn meta l-imputati jitresqu l-qorti l-ewwel darba. Fi żmien xahar, il-qorti trid tiddeċiedi jekk hemmx biżżejjed raġunijiet biex l-imputat jitqiegħed formalment taħt qatt ta' akkuża. X'jiġri wara li l-imputati jitpoġġew taħt qatt ta' akkuża? Wara li l-imputati jitpoġġew taħt qatt ta' akkuża huma jintbagħtu quddiem il-qorti kriminali, jiġifieri qorti differenti mill-qorti tal-maġistrati. Dan għaliex f'każijiet ta' qtil li jġorru pena ta' għomor il-ħabs, xogħol il-qorti tal-maġistrati mhuwiex li tikkundanna lill-imputati, iżda li tmexxi l-kumpilazzjoni li jkun hemm bżonn. Jekk jirriżulta li hemm biżżejjed biex l-imputati jitpoġġew taħt qatt ta' akkuża, allura il-każ jimxi għal quddiem il-qorti kriminali, qorti ogħla mill-qorti tal-maġistrati. X'jiġri jekk ma jitpoġġewx taħt qatt ta' akkuża fi żmien xahar? Il-liġi tgħid ċaru tont li jekk l-imputati ma jitpoġġewx taħt qatt ta' akkuża fi żmien xahar, l-imputati għandhom jiġu liberati u jinħelsu għal kollox. Dan ifisser li jekk ma jitpoġġewx taħt qatt ta' akkuża fi żmien xahar, l-imputati jaħarbu mill-ġustizzja u ma jkunux jistgħu jerġgħu jitresqu l-qorti brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Sakemm ma jkunx hemm xi evidenza ġdida li tista' sservi bħala bażi biex jerġgħu jitresqu mill-ġdid. Jistgħu jitpoġġew taħt qatt ta' akkuża wara iktar minn xahar? Bħala regola le, madankollu hemm possibilità li l-kumpilazzjoni tal-evidenza minflok xahar tieħu massimu ta' 3 xhur. Biex dan ikun jista' jsir, irid joħroġ permess mill-President ta' Malta kull xahar wara talba bil-miktub magħmula mill-qorti. Però iż-żmien ma jistax ikun imġedded aktar minn 3 xhur. Dan ifisser li anke bil-permess tal-President l-imputati jridu jitpoġġew taħt qatt ta' akkuża fi żmien 3 xhur, inkella ikollhom jinħelsu. X'impatt għandhom ir-rekużi fuq il-proċess ta' dan il-każ? Ir-rekużi waħda wara l-oħra tal-maġistrati fejn qed jirrifjutaw li jisimgħu l-kumpilazzjoni tal-evidenza tfisser li diġà għaddew 13-il jum minn meta l-imputati tresqu l-qorti l-ewwel darba mingħajr għadu lanqas biss beda l-proċess tal-kumpilazzjoni tal-evidenza. Dan ifisser li fadal biss 17-il ġurnata biex il-qorti tara jekk hux se tpoġġi li 3 imputati formalment taħt akkuża. Jekk dan ma jsirx, ikollhom jinħelsu darba l dejjem u jaħarbu mill-ġustizzja minħabba t-teknikalitajiet tal-liġi.